Min ma jħallasx it-taxxa ma jistax imexxi. Dan kien kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qabel ma ġie elett bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Dikjarazzjoni li sorsi mid-Dar Ċentrali ġabu għall-attenzjoni tal-Gazzetta kulħadd. Dikjarazzjoni li Delija għamel bil-miktub. Fl-istess żmien li ma kienx qiegħed iħallas it-taxxa. Id-diskussjoni kienet bdiet minn Niki Vella de Fremo mart Adrian Delija. Meta kien sar magħruf li Ninu Żammit, ex-Ministru Nazzjonalista, kellu kontijiet l-Iżvizzera bi flejjes kbar ġo fihom. Fil-pront, Delija kien ħareġ jgħid li f'pajjiżna kien hemm bżonn il-kultura ta' responsabilità soċjali fejn dawk li jmexxu għandhom imexxu bl-eżempju. Dan fl-istess waqt li hu stess ma kienx qed iħallas it-taxxa dovuta. Għalkemm għal darba tnejn Delija kien għamel weda li jħallas it-taxxa kollha dovuta minnu li ma taxxa tammonta għal aktar minn 80,000 euro. Sallum huwa għadu ma ħallas xejn.